Nhar is-Sibt li ġej se tingħata l-aħħar tislima lid-DJ u preżentatur popolari Ryan Spiteri magħruf għall-ispettakli mużikali tiegħu. Il-funeral tiegħu se jsir fis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar fit-8:30 ta' filgħodu. Spiteri li kellu 47 sena miet it-tlieta filgħaxija f'aċċident traġiku kawża ta' avvelenament minn monossidju tal-karbonju f'karozza li tħallit startjata f'garaxx magħluq f'Witline. Fl-istess aċċident sfortunat tilfet ħajjitha wkoll Jessica Camilleri ta' 41 sena minn San Pawl il-Baħar, om ta' żewġ tfal u impjegata bħala social worker mal-Aġenzija Appoġġ. Għall-aħħar tislima li Spiteri il-familja qed titlob lil dawk kollha li se jattendu biex minflok il-biskur jintlibsu ħwejjeġ kulur ċar bħala ġest li jfakkar fl-ispirtu pożittiv li kellu Ryan f'ħajtu. Dettalji tal-funeral ta' Camilleri għadhom mhux magħrufin. Il-mowt ta' Spiteri ukoll ġiet irrappurtata fuq is-sit Taljan fanpage.it li sellem il-memorja tiegħu. Il-Prim Ministru Robert Abela wkoll sellem il-memorja taż-żewġ vittmi waqt li l-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS qalet f'istqarrija li Jessica Camilleri kienet ħaddiema u kollega stmata, ġentili u dedikata fl-impenn tagħha biex tkun ta' sosten għal bosta persuni vulnerabbli. Tennit li t-telfa tagħha se tħalli vojt kbir fil-familja fost il-ħbieb u l-kollegi tagħha waqt li waslet il-kondoljanzi sinċieri lill-eżis tagħha.